Il-president ta' Malta George Abela fl-imkien ma' sinjura Magri ta' Abela il-ħat fil-ħodu għattende għal-qoddisa tradizjonali ta' ħat t-lejt fil-kappella tal-palast ta' San Anton. Il-qoddisa kienet ikon ċelebrata min don George Manġon li waqt l-omelija s-saha fuq l-importanza ta' Kristu fħajjitna. Tenna kif minar Kristu l-bnida ma' jistax jiex u għalek jemżon l-indahlu l-illalla fil-ħajjatana. Għalek għet joffrinna r-rebħa fuq il-mewt. Wara l-qoddisa l-president fl-imkimma uħut minn nis li kienu prezenti għal-qoddisa taħlu jaraw il-wirja tal-ġimma l-kbira jem fil-palazz. Imbat fuq stedina tal-istess president inaqdu fil ġnin tal-palazz fejn t-asmu l-figolli l-itfall kifu kol-kaffe u xie kell. Tkellimna mal-president ta' bela u s-senjura tijaw dwar kif ser għatta din il-ġurnata. Naturamendel-ħoddu smajna l-qoddisa mal u l li Iktar tard jina mur sal-belt issa, kafem kafe tijaj, u iktar tard niklu, unbat wara l offsenar il-xewa taħna jilin sad-dar għana. Nkomplu l-ġurnata ek, għanku għnu familja zaħira, jina ġorġ un u jaw, unbat wara l offsenar njadu fti t-tajn, fti ħin ta' mistri. li din il-ġurnata mal familja min ħabbali li dom jinsabu t-nejn m F'din il-ġurnata, Dr. Giorgia Bela u s-Sinjura tijaw għaddew messaċ ta' kuracċ għal-daw kolla li għaddejjim mizminijiet ta' tbatija. ċertament dan u għajum kbir, għalina l-Kattoliċi, għalina li nemnu, dan u għajum li fisser ħafna. Fisser u koll jena nara li wara tbatijiet emmu koll l isperanza il-tama, il-ferħ li ġib għaw dan il-jum. Allora l-messaċ tijaj l-poplu ta' għana u ċertament ta' speranza li ma jaqtax qalbu anki jekk għaddej mid diffikultajiet il għaliex dejjem hemm din it-tama, din il-fiduċja li inti toħroġ minn dawn id-diffikultajiet ħalli għada jkollok jum ħjar. U ċertament dak hu jien mill-Presidenza li naugura l poplu tana, li jkollhom l-isbaħ li jixtiequ huma f'ħajjithom. Kollu nixtieq li l-poplu Maltijaw xi kollu speċjalment l nies li qegħdin fl-isptarijiet u li forsi bħal ġesu għet batu id-batija, pero nispera li għara id-batija li batu huma ma jisibu il-mistri li xir il-om u li il-fejqa. Il-prezidenta bella ta' -kolla u l tiegħu l-poplu malti u għawċi fl-okkazjoni -ok ta' jum lejt. Un auguraw ċertament li l-semmija l-arreja kolla, nis kolla li jafuna, dawk li ma jafunniex nix li maltin kolla għawċin, eh, lejt it tajjeb u li jiexuhu wkoll fil-paċi u fil-sli.